Gloria lil Mulej, gloria lilek Abba Missir. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex. Nilqawkom għal din is-serata oħra dal-messaġġ. Jalla din il-kelma tinkoraġikom, pribnikom u tkompli tollikom f'livell spirituali ieħor ma' Kristu. Ejja nitolbu u minn qalbna nħallu l-Ispiritu Santu jaħdem fina. Misir Qaddis ingrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjawk tal-privileġġ li aħna nistgħu nirċievu, nisimgħu u niklu bil-kelma qaddisa tiegħek li hija mimlija ħajja fejqan, mirakli, saħħa u ħajja tiegħek mulej. Għamel il-kelma tiegħek illum tkompli tibnini u ssaħħaħni biex inkompli ninbidel u niġġeġġed dejjem fi ġbija ta' Sidi Ġesu Kristu permezz tal-Ispiritu Santu. Amen. Mor fi ktib ta' Ġagbu kapitlu 1. Il-messaġġ illum ħanidkom mhux dejjem nagħti il-messaġġ it-titlu magħkom imma ħantihulkom illum. Ġieli smajtu l-kelma kontroversjali? Kontroversjali? Għaw xi ħadd kontroversjali għaw ġew? Wieħed biss. 2, 3, 4, 5 xorta mhux ħafna. Il-kelma kontroversjali tista' tfisser jew tfisser kontra xiex? Kontra l-kurrent. Kontra l-kurrent. Għaw xi ħadd kontroversjali. That's another church. Biex intom infakkarkom għal dawk li forsi għadkom għad umu mir-raqda da dalodu, jew mis-siesta ta' wara nofsinhar. Jekk hemm persuna kontroversjali fid-dinja, hija dak li inti sejħilha mulej, Sidi u Salvatur. Yes. Ġeneralment, għax tfisser li tmur kontra dak li jemmen il-popolin, il-ġenerali. Iktar ma tistudja fuq għad il-kalma iktar tinduna kemm Ġesu kien dak kollu hekk kontra dak li jaħseb il-poplu, dak li jaħseb l-awtoritajiet, dak li jaħseb Ruma, dak li jaħseb Brussell, dak li jaħseb il-bniedem. Alla huwa kontroversjali aħwat. Alla huwa kontra l-kurrent. U jekk qed timxi warajh, int kontra l-kurrent. Intom kontu tafu li l-kurrent qatt ma jmur fuq dejjem l-isfel. Ġieli rajtu xi kurrent imur fuq intom. Il-kurrent dejjem imur l-isfel. Mela l-unika mod li inti b'mod b'suċċess tmur mal-kurrent tfisser ħadmu l-isfel. Meta tmur mal-kurrent, se dejjem l-isfel. Jekk titmur il-fuq, titmur kontra il-kurrent. Imma llum ħa nitkellem fuq il-fidi kontroversjali. Il-fidi kontroversjali. Il-fidi tiegħek bħala Kristjan, il-fidi tiegħek bħala xi ħadd li tgħid li inti temmen fi Kristu Ġesu, li inti temmen il-Bibja, li inti temmen xjejt Alla fil-Bibja, int sirt kontroversjali. Illum il-ġurnata, il-gazzetti militanti, maħmuġa, perversi, korrotti, mimlija gideb, u li ħafna Kristjani jmorru jħallsu flus biex jixtruhom, jħobbu jużaw il-kelma kontroversjali biex actually jipprovaw lilek jħamġuk, bħalma jipprovaw ħamġu lili. Imma l-kelma kontroversjali, meta ħafna minn daw il-gazzetti anka jissejħu min qed jikteb l-artikli u jagħmilhom l-editing tal-artikli, imorru l-quddies biex jeħilsu u jbennu l-bambin u jgħidu li aħna nemmnu falla, bħad-demonju, anka d-demonju hemm falla.
Sewa jużaw il-kelma kontroversjali biex jiddisprezzawk xi ħadd bħalek u bħali, imma l-kontroversjali hija propjament kelma ta' unur għalik. Għax int u jien kull minu vera ta' Kristu u mhux pupazz ta' Ruma jew inkella tal-istat jew tad-demonju, inti msejjaħ biex tmur kontra l-kurrent. Int maħluq biex tmur kontra l-kurrent. Il-moment li tmur ma' l-kurrent ifisser li int mit. Għax l-unika mod li l-kurrent jista' jaħtfek, jimbuttak u jġorrok miegħu, tfisser għax int waqaft tom il-fuq. Meta tmut, that's it, tinġar mark kurrent. Mbagħad jitqulek, jgħidulek bidejk, sewwa, jgħidulek aħna wkoll inħobbu l-bambi. Sewwa? Oh, now we're happy. Happy go lucky. Il-kalma lucky ġejja mill-kalma Luċifru, by the way. Biex ma tiżajġ iktar. Mela jekk int ta' Kristu, olli jdejk, jekk int illum iddeċidejt li tkun ta' Kristu, olli jdejk. Metlekx li tkun reliġjuż, metlekx li temmen fil-bambin, għetlek li inti ta' Ġesu Kristu. Olli jdejk jekk inti ta' Ġesu Kristu. All right, step number 2. Bil-wifqa fuq saqajk it-tnejn sot u jekk int vera ta' Kristu, bil-wifqa issa. Int għadek kif għamil statement. Id-demonju raħ. Inti kontra l-korrenti dak huwa l-missjoni tiegħek. Jekk int reliġjuż, tista' tpoġġi bil-qiegħda. Jekk int li tara dan il-programm messaġġ, pastor, is off, Prim Ministru, President, jekk int evangelist, diaknu, papa, il-moment li inti waqaft timxi wara Kristu, timita lil Kristu u timxi kontra l-kurrent bħalma dejjem għamel u ħajibqa' jagħmel Ġesu Kristu, int mit u nġarrejt. Pastors bħal daw jeżistu. Mexxejja politikanti, they come a dime a dozen. President, tista' tkun inti ukoll. U bħalma rajna dal-aħħar ekku. Billi naħrab pajjiż ieħor, dak tfisser jiena ma rridx niffaċċja aktar il-kontra kurrent. Issa mort mal-kurrent. Il-kelma Alla tgħidlek grupp ta' nies li ħajjintefgħu fil-bellija tan-nar huma dawk li jsejħu ġifa. Cowards. Speċjalment jekk int ta' Kristu. Għalik li int ta' Ġesu Kristu m'għandekx għażla li tmur kontra l-kurrent. M'hemm bżonn tipprova tagħmel xejn straordinarju għax il-fatt li int ta' Ġesu diġà int maħluq għalhekk. Meta il-moment li inti ollejt leħnek, qomt u għedt jien Kristjan, mort kontra l-kurrent. Il-moment li inti qomt u għedt jiena nemmen li l-Bibja hija l-kelma spirata minn Alla, int mort kontra l-kurrent.
Il-moment li tgħid jiena nemmen li Alla huwa tajjeb u Ġesu Kristu huwa l-unika triq għas-salvazzjoni, huwa triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma jmur il-ġenna u jisalva jekk mhux permezz tiegħu biss int mort kontra l-kurrent. Jekk inti qed jien Kristjan nemmen fil-ġenna u fl-infern, int mort kontra l-kurrent. Il-moment li qed jien imwieled mill-ġdid, int mort kontra l-kurrent. Il-moment li hemm tgħid jiena nemmen fil-mirakli, jiena nemmen fil-fejqan divin, jiena nemmen li nistgħu nkeċċu xjaten bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. Int mort kontra l-kurrent għax int maħluq biex tkun kontra il-kurrent għax il-kurrent sejja l-isfel. Jekk int Kristjan u tixtieq tara l-bidla, mela inti tagħmel xogħolok u tkun dak li Alla ħalqek biex int tkun Kristjan kontraversjali, kontra il-kurrent. Fil-ktib ta' Ġabu kapitlu 1. Għadek ma tafx kif għamu l-irwifen tal-infern meta int stqarrejt minn qalbek u vera you meant it, meta int qed jien ta' Ġesu, meta qed jien irid nitgħammet tal-Kristu, meta qed jien irid nimxi mal-Bibja, meta qed jien ħammur il-Knisja, meta jien ħammur River of Love, għadek ma tafx kemm għamu demonji kontra tiegħek. Però kulħadd jgħidlek grazzi mulej. X'ti preferi? Id-demoni umu kontra tiegħek jew id-demoni jġorruk? Għal dawk li qed jaħsbu jiena ma rridx immur hekk, mela ħalli d-demoni jġorruk. Tħabbix rasek. Enjoy hell. Jekk taħseb li sħana din hija Malta, stanna, la tasali. U fakkarkom li m'hemmx air conditions. Kemm naraw żgħir, kemm naraw ftit, kemm naraw blenti tal-omja anke ħafna well-meaning Kristjani. Għaw Malta fil-weekends, fil-ħdut, jimtlew il-binijiet knejjes, evangeliċi, kattoliċi, jimtlew it-toroq bil-pulċissjonijiet. Imma għara ma tmux tgħidli li mmur kontra l-kurrent. Nerġa' nfakkrek, jekk int m'intix kontra il-kurrent qed iġorrok. U l-kurrent huwa ilma maħmux ta' dranaġġ. U jekk int tħossok komdu u ma tħossokx li int qed tagħmel xi kontroversja, mel m'intix kontra l-kurrent qed tinġar miegħu. Ġabu wieħed. Kieku l-Kristjani daw kollha li jgħidu li jiena nemmen, vera jemnu, vera jobdu, vera jimxu ma dak li jgħidu li jemnu. Kemm il-darba tilkom ħanerġa' ngħidha, kieku jiena wint fil-gvern. Però ħantikom kelma ta' kuraġġ. Kollox għandu staġun. U l-istaġuni jgħaddu. Imma l-kelma talla ma tgħaddi għadd. Il-kelma talla tgħidlek anke d-demonju għandu l-istaġun tiegħu.
anka l-ħażen, il-korruzzjoni u l-ħmiġ u l-perverżjoni għandu l-istaġun tiegħu. Ma ħan wissi għal dawk li jittamaw fil-ħmiġ u l-perverżjoni li għaddejja f'pajjiżna u madwar id-dinja. It's only a season, Baba. That season is coming to an end. Enjoy your party right now. It's not gonna last. Għalhekk Ġesu jissejjaħ il-blata ta' dejjem. Jon kella the rock bl-Ingliż, the rock of ages. Because ages come and go, but the rock remain forever. Hallelujah! Arraba darba ġagbu wieħed. Vers 2. Nati glorja l-Alla, il-Messir, Addis, u Sida, Re, Ġesu Kristu. Ħuti għoddu kollox b'ferħ. Kulħadd jibda jifraħ naqra issa. Halleluja. Halleluja. Meta tħabtu wiċkom ma' kull xorta ta' tiġrib. Naf li ma jkollok xabtit tifraħ. Naf għaxin fil-ġisem u koll nejx bħalkom u l-ġisem ikollu għabtit jala kollox imur jorqot u imur juħotat sa' te kafe. Fajak tiħux kafe ma torqoċ mbagħad. Iva, naf li x-xitan jiprofa jagħmel kollox biex jaqtalek qalbek u jgħidlek give up. Ara ma taħsbux li għaxina pastor, apostlu, inxinien, għaddej tal-mulej. Ara ma taħsibx kolkom ma jkollix għabtit inċedi. U 1100 miljon darba, u 1000 darba xi kultant f'ġurnata waħda. Imma jina doqt il-fedel ta' tal-mulej. Avolja xi kultant tara ġgan ġej qudiemek, imma se ftit ħan fakkarna qalili n-nifsi. Il-mulej kien miegħi meta ġida klors kontra tiegħi u l-ors tiltu. Il-mulej kien miegħi fidil meta ġidak liljun u l-jun tiltu. Mela bħalma kien miegħi qabel il-mulej ħajrġa' jkun miegħi qudiem din il-ġgan. Nħobb ngħidha u nerġa' nfakkarilkom biex tgħidha. Għal dawk li ma smajtuhiex u għal dawk li smajtuha nfakkarilkom. Alla ma qajjimx il-David kontra il-ġgant, imma Alla qajjem il-ġgant biex Alla jolli il-David. Jekk hemm xi ġgant kontra tiegħek, jekk hemm xi ġgant qed jiġi jeddet il-fidi tiegħek, ftakar li Alla qajmu dak il-ġgant biex Alla jqajmek fuqu u tara l-ġgant tiegħek jaqa' u taqtalu rasu biex xabla tal-mulej. Alleluja. Ħuti joddu kollox b'ferħ. Meta tħabtu wiċkom, xi kultant ħanilkom aħwa il-ferħ mhux għax tħossu. Il-ferħ għax hija deċiżjoni li tifra. Hija deċiżjoni li jiena I'm gonna be happy. Jon kella joyful. Il-kelma happy mhux dejjem daqshekk hija tajba il-kelma happy ġejja mill-kelma happening. Tox istenna for something to happen to be happy. So joy is initiated from God. The joy of the Lord is my strength. Il-ferħ tal-mulej huwa s-saħħa tiegħi, mhux il-ferħ għax rajt film tad-daħk. Tista' taraħ il-film tad-daħk, no problem. Infatti jekk tiftħal il-politika bħalissa tara ruxmata films tad-daħk. Jekk tara s-sitwazzjoni prekarja spirituali ta' pajjiżna u tmexxija tara teatri minn filosofija. Xċeċu wenzu rozi. Sewwa. Għax in-nies f'Malta qed jindunaw li m'għadhomx jieħdu bis-serja tal-politika qed jindunaw intom. Apparti xi 4 min-nies jaħasra msieken, ma biha n-nies qed jindunaw ta'. Il-Maltin qed jindunaw.
Għalhekk qed ngħidilkom dan huwa bistaġun. Għax il-kelma tal-mulej tisseħħ f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Ħuti jgħoddu kollox ferħ meta tħabtu wiċkom ma' kull xorta ta' tiġrib. Ferħ, ifirħu. Għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib, li t-testijiet, it-qanqil li jem kontra l-fidi ta'kom, kontra xiex? Kem għajjimtu għedewa kontra l-fidi, il-moment li jattina nemmen il-kelma, meta jattina nemmen f'Ġesu Kristu kem għajjimt għedewa kontra l-fidi dijet. Sa kem konta kadak tisfen bit-tutu, bit-tajts, kont ħabib ta' kulħadd. Għavolja għadma kalli tutu jien. Imma tajts kelli ħafna. L-Amerika konna jidilom tridu, jina evangelist ġejni pritkalkom bit-tajts. Ma konx nipritkalkom bit-tajts, mux vera, ta? Imma, konna jidilom, tistaw timmaġinaw evangelist bit-tajts, mbat jidilom jifqu immaġina. Għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi ta'kom, it-test tal-fidi ta'kom, id-battalji li jem kontra l-fidi ta'kom, immalix, sekk hija importanti din il-fidi, li jina windest arru. Tnizzel fikom, tnizzel sabar. Sabar, paċenzja. Ħallu l-sabar ikollu l-milja tiegħu biex tkunu perfetti, maturi, b'saħħitkom, sħaħ. Bla ma jkun jonqoskom xejn. Bla ma jkun jonqoskom xejn. Mela stenna ftit, mela daw it-testijiet ġew biex jien nissaħħaħ, mhux jien niġġarraf. Il-test kontra ġismek, il-test kontra l-finanzi tijak, il-test kontra l-familja tijak. Senna fti. Daġġi biex jien nissaħħa, mux jina nġarraf, biex il-fidi tijaj iktar tirfina, biex jina jkolli testimonjanza tara ara xamel mija il-mulej. Halleluja. Inissel fikom mela ħallu s-sabar kollu il-milja tiegħu fikom biex ikun perfettu sħaħ. Ħana naqraħilkom dik il-vers fit-TPT. Isimgħu kemm powerful. Verse 3. For you know that when your faith is tested, intom tafu li meta l-fidi tagħkom qed tiġi imġarba testjata, it stirs up in you the power. Everybody say power. Il-qawwa of endurance. Power of endurance. Kulħadd jgħid xi ħaġa. I've got the power. Come on, kulħadd jgħidha. 1, 2, 3. I've got the power. Once again, ready? 1, 2, 3. I've got the power. Yes. Ġeja fuq Facebook, hey, praise the Lord. All right, ħan nippoza l-omajjar. Hallelujah. I've got the power. Fire! Mem xejn li l-għadu għat tamel li l-mulej għat ma dawru favur il-poplu tiegħu. Hallelujah. Xejn. Halleluja! Grazzi ta' dawk li għadu jaħdmu u jaħlu l-ħin, tinvestu l-ħin biex tamlu l-memes tijaj. Praise God, thank you Jesus. Halleluja. U bxej. Għal għal-mulaj, thank God. Għaw min tant jishtiq li kollu xi mim, jien għandi turrum bxej. Mux barka jew. Mux advertisement da. Għadem li. Ismaħħa.
And then your endurance grows even stronger. Mbagħad is-saħħa tagħkom tikber iktar b'saħħitha. And it will release perfection into every part of your being. U tirreleasja perfezzjoni u maturità f'kull parti tiegħek tal-essere tiegħek. Ħalli ma jkun noqsok xejn f'ħajtek. Amen? Fil-ktieb tal-Lut kapitlu 11 vers 6, il-Bibja tgħidlek hija impossibbli toġob il-Alla mingħajr fidi. Jiena u inti imsejħin biex inkunu poplu ta' fidi. F'dak l-istess kapitlu tal-Lut kapitlu 11 għandek lista ta' nies matul iż-żminijiet mill-bidu tal-kreazzjoni li Pawlu jsemmi ta' nies li huma li kienu mimlijin fidi u mħabba l-fidi tagħhom marru kontra il-kurrent, kienu kontroversjali. Infatti ħanejdi l-gazzetti li jħobbu jikbu fuqi. Please komplu għejdu li jiena kontroversjali. Umbat nablu l-om il-link ta' dal-messaġġ ħalli min jisma' u jitgħallem, umbat jinduna kemm intom ċebit tikka. Għaliex? Għax jien ma rridx minn kun anti-kontroversjali, jien ma rridx immur mal-korrent, jien ma rridx niġi mġar mid-demonji, jien rrid niġi mġar bil-glorja tal-Alla, nimxi ma' Kristu li qed jimxi qudiemi bħala l-kaptan tal-armata tal-mulej. Halleluja. Glorja li jak Misi Qaddis. Halleluja. Ħanżaqmilkom. Morru fi ktib ta' Romani 4. Romani 4. Thank you, Lord. Ikkun infaħħar ismek Ġesu. U doppju għassa 6 għadni ma konx nafu xiex nitkellem. Kulħadd jgħid Ġesu huwa kontroversjali. U jien imsejjaħ nixbaħ lilu. Tindunaw kemm tidher iktar faċli issa biex taraf il-min huma il-folots. Meta tarawhom joġbu u jippruvaw jintoġbu mad-dinja, illa kemm saret ovvja issa. Mel da falz, di falsa, da korrott, da maħmuċ, da mikul minn ġewwa bis-susa. Praise God. Ixxerjaw dal-messaġġ kullimkien. L-ebda bnidem talla li jiena u inti llum nammiraw semmili lil min trid. Minn kull kamp. ħansemmi mill-kamp politiku, per eżempju, jekk naqbad il-Martin Luther tal-Amerika. Kien kontroversjali? Sewwa? Jekk inti semmi mill-kamp tal-arti, infatti il-biraħ bort fuq il-vapur li għaw Malta u xtajt żewġ kodba u per eżempju 99 ħaġa li ġrat fid-dinja affarijiet ġifieri news kbar li mmarkaw id-dinja bihom li huma konnessi mal-Bibja. Anka meta nisimgħu pereżempju fuq meta marru l-ewwel fuq il-qamar, ukoll Kristu ġie molli x'għamlu kif l-ewwel ħaġa li nżu fuq il-qamar. Qarbnu. Kont taf l-ewwel ħaġa li jagħmlu kif nislu fuq il-qamar tqarbnu. Naqallu Viva Amerika. Le, qallu kif nislu fuq il-qamar itqarbnu. Kont tafuha di. Romani 4. Halleluja. Kellimna mulej
U għajjem il-poplu tiegħek. Għax hemm ġgant kbir li huwa rieqed. Kieku jqum dak il-ġgant. Imma ħajqum. Ħajqum. Illum ħanajtulu ħajqum. Romani 4. Vers 16. Għalhekk il-weda hi marbuta mal-fidi. Il-weda li Alla għamel Abraham u aħna nisejħu ulied Abraham fil-fidi. Għalhekk il-weda hija marbuta mal-fidi. Il-weda l-fejqan tiegħek hija marbuta mal-fidi. Il-weda għax-xogħol tiegħek hija marbuta mal-fidi. Il-weda tal-protezzjoni tiegħek minn Alla hija marbuta mal-fidi. Il-weda għaż-żwieġ tiegħek hija marbuta mal-fidi. Il-weda għal-ħelsien tiegħek hija marbuta mal-fidi. Dak kollu li Alla għandu għalik mhux ħajseħħ mingħajr fidi. Biex ikun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għall-uliedu u kollha. Mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham. X'inhi il-fidi ta' Abraham? Aħna nissejħuli ta' Abraham. Hemm 3 reliġjonijiet kbar fid-dinja, l-Kristjaneżmu, l-Iżlam u l-Ġudaïżmu, li kollha jattribwixxu ruħhom u jħarsu lejn Abraham bħala l-missier tal-fidi tagħhom. Għaliex din il-fidi kienet daqshekk tal-għaġeb? Meta Alla sejħ l-Abraham kien f'pajjiż mimlu idolotrija. Kien jadoraw kull tip ta' statwa, ġbija, idoli. Kien jagħmlu affarijiet tal-pagani, affarijiet diaboliċi. Alla sejjaħlu minn dak il-pajjiż, ħarġu minn hemm. U Abraham ma qadx jargumenta mal-Alla. Number 1, meta inti verament qed timxi mal-mulej, trid tagħmel deċiżjoni li inti ħatemmen il-kelma tal-Alla. U l-ewwel il-mument kif tgħidina nemmen il-Bibja ħajqumu l-irwiefen kollha. Meta Alla kull ma għamel kelma waħda dom mill-Adam u Eva u qam l-infern. Vera Alla għalek hekk? Mhux forti fimtu ħażinu? Isma' dak mhux għalik, dak mhux għallum. Ftakar il-fidi marbuta mal-weda. Iddu bida l-weda u ma tarax l-weda. Alla se l-Abraham. Abraham kellu jmur kontra l-familja tiegħu, kontra l-pajjiż tiegħu. Il-familja tiegħu kienet middera sta bene. Abraham ħareġ minn pajjiż li kien komun, li comfortable fih, għal xi ħaġa li ma kien jaf assolutament xejn fuqha. Imma kellu kelma minn Alla. Dik il-kelma tal-Alla bil-fidi tiegħu fiha żammitu fidil sħiħ. Sakemm ra dik il-weda seħħ għadda minn ruxmata testijiet u provi. U m'għandix dubju kemm il-darba min jaf kemm għadditlu minn rasu tajt fimtu sew il-lajn. Imma l-Bibja tgħidlek li Abraham baqa' fidil għaliex. Għaskont ma hemm miktub jien nagħmel minnek Allu missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Da meta kien għadu laqqas kellu iben wieħed bħalma tafu. Ma kellux tarbija waħda. Nagħmel minnek missierna quddiem mela missierna Abraham quddiem Alla li fih u emmen li jagħti l-ħajja lil-mejtin. Jagħti l-ħajja lil-mejtin. Issa meta jkun xi ħaġa mejta, tafu li inti l-mejjed mhux fejqan għandu bżonn. ħajja. Għaw min. U li jsejjaħ fl-eżistenza dak li ma jeżistix. Jon kella jsejjaħ fl-eżistenza tiġa u imma du mhux manifestat. Ma tiġa huwa hemm għalik. Il-fejqan huwa tiġa hemm għalik. Il-weda tal-mulej tiġa hemm għalik.
Il-flus li għandek bżonn huma tiġa qegħdin hemm għalik. Ix-xewqat ta' qalbek tiġa jeżistu tiġa hemmhekk għalik. Il-ġimgħa qed xi ħaġa u ħanerġa' ngħidha llum. Il-fatt li kellek xewqa tiġa jaf li Alla kien ħajkollok dik ix-xewqa u Alla diġà provdilek għax-xewqa qabel ma kellek ix-xewqa. Għax Alla jipprovdi minn qabel għal dak li għandek tiġa u jaf li ħajkollok il-bżonn. Ġessu ma jċalina f'moħħalla 2000 sen ilu. Ġessu mitalina f'moħħalla fil-bidu tal-kreazzjoni. Imma ġi manifestat fl-aħħar ta' żminijiet fuq is-sali. X'inhi kollox hekk ħadem Alla. Dak kullu li inti għandek bżonn tiġa jeżisti. Fir-relm li ma jidirx. Bil-fidi konstanti tiegħek iġġib dak li ma jidirx. Jimmanifesta, tmiss u tara. Imma ma jfissirx ma rajtux ma jeżistix. Il-fatt li għandek bżonnu tiġa jeżisti. Il-fatt li jemmintu tiġa jeżisti. Ma l-fidi taħdem bil-weda u l-weda bil-paċenzja. U waqs li jinti temmen u tkompli temmen u tkompli tibbaza fuq il-kelma, il-paċenzja tiegħek qed iġġor fik qed taħdem fik biex inti lilek tagħmlek persuna li ma jonqsok xejn, perfett, matur, b'saħħtek mimlija bil-qawwa Alla. Biex dak li għadu ġab kontra tiegħek u minn għalik li ġi biex ikisrek, Alla tgħidlek le, ġi biex jennu għalik. Għax m'hemm xejn, isimgħu naħwa. L-għadu, armat mhux taħseb li l-għadu ħajsib il-Alla sorpris x'ħaġa li ħamel id-demonju. Mela la tiġax, Alla diġà jaf x'ħajmel id-demonju, mela tiġa provdilek lilek. Ftakkar li l-Bibja tgħidlek kollox jaħdem għal ġid tiegħek. Kollox, Alla kollox jagħmel jaħdem għal ġid tiegħek għalik li int ħabbejtu u għalik li int msejjaħ skont il-pjan u r-rida tiegħu. Romani 8:28. Kollox Alla jaħdem għal-rida għal-glorja tiegħu u għall-iskop tiegħek għal-ħajja tiegħek. Kollox. Jagħmel x'jagħmel ix-xitan? Dak li x-xitan ġab kontra tiegħek għad-deni, Alla dejjem idawru għal-ġidaj. Imma jrid minnek Alla li inti tibqa' paċenzjuż. Ma taqtax qalbek, ma tiqafx temmen, ma tiqafx titlob, ma tiqafx taqra l-kelma, ma tiqafx tixxirek, ma tgħidx Alla ma għamilli xejn, Alla ma rajt xejn. Inti msejjaħ biex tkun kontroversjali, tmur kontra l-kurrent. Il-kurrent, wala da l-affat tal-fidi daw blu għata. Wala daw affat tal-blu. Daw jemnu l-bibja u daw għadda boloħta. Alleluja. Grazzimu lej. Amen. Jien namel minnek missir ta' kotra kbira ta' ġnus. Missir qudiem Alla li jinfiħu emmen, Abram qudiem Alla emmen, li jagħti l-ħajja lil-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza l dak li ma jeżistix. Meta ma kellu ebda tama, Abram it-tama u emmen u hekk sar missier. Mela meta sar missier? Meta kellu tifel? Meta emmen? Meta tfiq? Meta tara l-fej? Meta tħoss xi ħaġa? Jew meta temmen? Meta tara l-barka? Meta l-barka saret tiegħek? Meta rajta timmanifesta fil-but jew fid-dar jew fil-ħwejjeġ jew fil-ġisem? Le, il-barka hija tiegħek once li emminta. U hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun in-nisel tiegħek. Aħna bħala Abram, il-fidi tagħna tagħmur bħala Abram. U ma naqas fil-fidi tiegħu. Anqas meta ġib quddiem għajnejh il-ġismu kien mejjed għax kien għaddu laħaq il-100 sena. Laħaq il-100 sena. Mela f'ġismu kollox der impossibbli. Imma l-Alla għala ħasseħ. L-Alla għala ħasseħ. Dan istaġun ħajaddi.
din il-marda ħatgħaddi, din id-diffikultà fi żwieġ ħatgħaddi, din il-nixfa finanzjarja ħatgħaddi, għax il-barka hija ikbar minn dak li ngħaddej minnu. Il-kelma tal-Alla hija eterna ma dak li għaddej minnu huwa temporanju. Halleluja. Anqas meta ġib quddiem għajnejk li ġismu kien mejjed għax kien jgħoddu il-100 sena. Jiġifieri sitwazzjoni li tidher totalment impossibbli. U xwit minnkom tinsabu f'sitwazzjoni fejn tħossok totalment impossibbli. I give up. No! Giving up is not your portion. Amen. Quddiem il-weda ta' Alla ma għadx Allaw jinizzel jekk jemmin xew le. Imma saħħaħ il-fidi fil-waqt li glorifika lil Alla. Kif saħħaħ il-fidi? ħares lej il-weda. Mhux ħares lej ġismu. Jak tgħidlek ma qadx ħares lej ġismu u laqqas ġisem Sara. Imma ħares lej il-weda. Ħanejlek ħaġa. ħares lej il-weda. Ejli x'jiġri ġo fik meta inti tibda tħares lej il-weda. Minflok tħares lej il-ġisem. Tħares lej l-account. Tħares lej il-karozza taqatlek bil-ċin. Tibda tħares lej il-weda. Issa l-weda tiegħek jekk karozza għamel stampa u tfaħħa fuq u tara. Jekk hija fejqan aqbad ġisem b'saħħtu u dan it-tip ta' ġisem huwa tiegħi. Jekk hija job, karriera, nagħmlu mod pilota ta' aeroplan, for eżempju, u kulħadd qatalek qalbek li inti m'intix ħassir ngħidlek xi ħaġa li mela għamel stampa ta' pilota ta' aeroplan. Qed ħares lejn il-weda tiegħek. Lejn il-fidi dak li inti mint li int ħatkun u ħajkollok lu ħassir. U meta tibda timmaġina lilek f'dak is-sut, meta tibda diħer f'aeroplan. Good morning, sir. Okay. Taf x'ibda tagħmel? Man, x'ferħa di qabadni. Glorja lilek Moli Qaddis. I can see me driving in those leather seats. Ooh, praise you, Jesus, with nice, glorious bomba sound. Halleluja. U kull fejn imur glorja tal-la suq miegħi, glorja. I can see that, I can smell it. I can smell the leather. Yes. Qabel ma dħalna f'dil binja. Bdejt narani f'din il-binja. Meta kollox jidher impossibbli. Xi ħadd qali int tħall f'dil binja. Qalt int qed tagħmel dan ix-xogħol u għadek ma xtrajtih. U dak mara li qalt. My God, veru hekk għamilt jien. Ma, x'biża, hekk għamilta vera. U ġejt insej għal-moment, waqajt fin-natural għal-moment, ma tal-biża, fin-natural tibża. Għax jikbar minni. U meta tħares lej il-weda, tibda tifraħ, tibda tħola, tibda tinkoraġġi, tibda tagħti glorja lill-Alla. U xogħod minnkom tidu tagħtu glorja lil Mulej ta' ġismek huwa mfejjaq, ġismek huwa b'saħħtu. Halleluja, l-marda telqet, kull virus sparixxa. Halleluja. Ħalli iktar ma timmedita fuq il-weda, iktar il-weda tibmanifesta. Ftakar din, what you see is what you'll be. Dak li tara issi. X'qed tara? Lejn xi tħares? Tiftakru fil-ktieb ta' l-ewwel Timotju 6:12, Pawlu jgħid il-Timotju, itqabad it-taqbida tajba tal-fidi tiegħek. Żomm sħiħ l-istqarrija tal-fidi li jint għamilt quddiem ħafna. Imma t-tabib qalli,
Imma l-isqarrija tal-fidi tgħid li jien permezz tal-ġrieħa ta' Ġesu nfejja. Grazzi mulej qed nara dak l-organu b'saħħtu, mhux qed nara l-ebda s-sudija fih jien. Grazzi mulej li dik l-organu qed nara l-ħajja talla tiġġermina fih. Għax l-istess spiritu li qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwiet jammar fija u dak l-istess spiritu qed jirreġuvna jagħti l-ħajja iġġedded dak l-organu fija. Romani 8:11 jekk tgħid. L-Iskrittura tgħid letteralment fisser to rejuvenate. Dak ifisser rejuvenate, reġin, jeans ġodda. Il-ħajja talla jekk timmedita l-kelma talla tikkrea fik jeans ġodda. Go in, meditate. Mhux toqgħod fittex fuq l-internet x'ħatamilli din il-marda, x'ħatamilli sa 5 snin oħra. Xud, ħanejt xi ħaġa, xud minnkom għandkom tixtiequ li jkollkom miraklu sopranaturali. Il-miraklu sopranaturali qiegħed taħt imnieħrek. Qalbek u fommok. Li inti tkompli tajt dak li Alla jgħid, tkompli tħares lejn il-weda li Alla tak. U xejn iktar. U tara għandikom challenge. Fl-Iskrittura tgħid bl-Ingliż aħjar milli tgħidha bil-Malti. I am the God of all, not spirits. He is the God of all spirits too in Hebrews chapter 13, 12 and 13. But did you know that he's also the God of all flesh? Can he change your flesh? If you believe it. Not if I believe it, but if you believe it. F'Ġakob kapitolu 3 tgħidlek kellem il-ġismek stess. Xwet minnkom, kemm ma taġobniex il-biċċa, kemm ikkera di, kieku nibdlu da, jew kieku nibdela di. Tista. U m'għandekx għalfejn tmur it-Turkija. M'għandi xejn kontra jmur it-Turkija. Għal xejn. Nemnu li Alla jista' jbiddel anke dan il-ġisem. Alla, isma, Alla li krea dal-ġisem jammar fik. L-istess kreatur li kreak jista' jirrikrejak. L-istess kreatur li kreak jista' jirrikrejak. Organi ġodda, jisiru ġodda, nies rajti. Nies ifiqu rajna ħafna, nies inħelsu rajna turrun, imma nies li anka fej anka organi sabu organi ġodda, mhux infejqata, ġodda. Organu infejqat diġà tajjeb, aħseb wara organu magħmul ieħor ġdid. Testimonjanza fil-familja tiegħi stess. Raġel ta' 80 sena qed imut bil-COVID. Meta tlabna liħ, tlabna fuqu, somna liħ, iddikjarajna l-kelma talla, il-professur beda jrott tislaleb, għallu ħin, naħseb jgħart mur tisma ġewż u d-disatta, għallu għax ma nafx kif minn nofs pulmun mejjet, issa ma nafx kif għandek pulmun ġdid. Mux pulmun infejjaqta, pulmun ġdid. Dak huwa l-Alla li jgħix ġafik u ġafija. Halleluja! Kemm nixtieq nagħti daqqa ta' siq lejn innifsi. Għax kemm jien stess, kemm il-darba nillimitaw ħilla. U kollha kemm intkom tillimitaw ħilla. But let us say enough is enough. No more limits in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Fil-ktib ta' t-tini Korintin nisimgħu għadi. Kapitlu 10.
Kulħadd jafa din l-iskrittura, imma ejna rawana għamil-lenti oħra, kapitlu 10 vers 4. L-armi tagħna għal-ġlied, x'inhi l-arma tagħna? Efesin 6:16. Ħudu fuqkom l-armatura kollha tal-Alla u hemmhekk b'mod speċjali jgħidlek ħudu fidejkom, jew mhux fidejkom propja, xi l-kelma it-tarka tal-fidi. Ilbsu t-tarka tal-fidi, ħudu fuqkom it-tarka tal-fidi. It-tarka tal-fidi mhux qed fidejja, it-tarka tal-fidi da fommi u f'qalbi. Kulħadd jgħidha tarka tal-fidi, qiegħda fommi u f'qalbi. Kieku jaħassra l-mulej, kieku xi darba jiftħilna jnejna lilu lilek. U jgħidli, ħanorik ibni, x'qed isir fir-realm spiritwali kull meta inti tirrilisja il-weda eterna li ma tgħaddi qatt minn fommok. Dak kien. Sfortunatament aħna mmorru fil-mera biex nara kif nider. Għax ma tmux fil-kelma talla il-mera u ibdara kif alla il-mera tal-kelma talla tgħidlek li inti der. Fir-realm spirituali, fir-realm emozjonali, fir-realm fiżikali u fir-realm materjali. U da ma jfissirx li ħajsir mill-lum għal għada għax hemm il-proċess ta' il-fidi tissaħħaħ fik bil-paċenzja konsistenti waqt li tħares lejn il-weda u tagħti glorja lill-Alla. Amen? Halleluja. Isimgħuni aħwa. Fil-ktib ta' 2 Korinti nismgħu tgħid. L-armi tagħna għall-ġlied mhumiex ta' din id-dinja għaliex? Liema l-armi tagħna, x'inhi l-arma tagħna? L-armatura tal-Alla imma l-un punt speċjali t-tarka tal-fidi. Inti taf x'għamel tarka f'x'għamel. It-tarka dak iż-żmien kienet tarka twila iddur madwarhom hekk nofs hekk. Mhux tarka żgħira hekk ta' bħal tal-karnival. Sewa? Il-tarka xogħla hija li twaqqaf il-vleġeġ li ġejjin kontra. Il-vleġeġ ta' fejn huma ġejjin? Kontra ħsibijietek, kontra twemmin tiegħek. Kontra kif Alla tgħidlek ħares lejn dawn l-affarijiet b'dan il-mod. Imma l-vleġa tgħidulek le, ma rax qed jagħmel id-dinja. Imma rax għalek it-tabib u rax qed jgħid l-news u rax qed jgħid Brussell. X'kienet il-vleġġa li d-demonju ġab kontra Adamu u Eva? Alla vera qal. U ħadilhom saltna b'kelma waħda. L-armi tagħna għall-ġlied mhumiex tad-dinja iżda għandhom il-qawwa tal-Alla biex iġġarfu il-fortizzi. Aħna nwaqqgħu kull raġunament u kull gburija li tqum kontra mela kull min qum kontra l-kelma tal-Alla gburi. Kull min qum kontra l-kelma ta' Kristu int gburi. U kull gburija li tqum kontra l-arfin ta' Alla un jaslu kull ħsib għall-ubbidjenza lil Kristu. Jiena xogħol x'nagħmel? Niċħada din. Ma neċċettajx din. Jiena ħankompli nżomm ma' dak li Alla qal. Għax dak li Alla qal ma jgħaddi qatt. Din għandha staġun. Terminating date is over soon. There is a terminating date on this leadership of this nation too. It's decreed from heaven in Jesus' name. Ma l-kelma tal-Alla, s-saltna tal-Alla, ma taddiqa. Hallelujah. Gloria lilek Messi. Efesin 6. Oh. Ara xtejt. 16. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi. Ħudu fikom, fuqkom, fidejkom it-tarka tal-fidi. Once again, dinja biss assimiljanza, mhix letteralment fidejk, imma fommok u f'qalbek. Rumani kapitlu 10, vers 8-10. Li bija tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar, x'inhi? Mela Alla tak il-fidi lilek biex inti titfi iġib fi xej tannulla kull vleġġa tal-għadu. Ma għalekx forsi jirnexxilek, għamel dak li tista. Għamel li tista, bro.
għallek jirnexxilek, għallek tista' titfik kull. M'għandekx għalfejn il-pastor jitlob għalik kull darba għax inti tiżomm il-kelma tal-mulej. Halleluja. Għaliex il-battalja kontra l-fidi tiegħek? Għaliex il-fidi tiegħek hija kontra l-kurrent? Għax il-fidi tiegħek hija soprannaturali, spirituali, ġejja minn Alla, ġejja mis-sema, hija realm totalment għalija minn fuq. U xiri dak l-għadu tagħmel? Timxi bil-feelings, bil-emozzjonijiet, timxi b'dak li tħoss u tmess, timxi b'dak li bis-sensi naturali tiegħek, timxi fil-fiżiku, fil-ġisem, għaliex għax daw kollha ġej mill-art. U l-art misħuta. Dak kollu ġej mill-sema huwa mbierek, dak kollu ġej mill-art huwa misħuq. Il-fidi, meta topera bil-fidi, inti taqleb l-inwejjed kull fejn tmur ta' taħt fuq. Id-dinja tgħidilha bluha, imma Alla jgħid l-affarijiet tad-dinja bluha. Illum jiena u int, Alla jridna li aħna naraw il-wedit talla fil-ħajja tagħna. Ħanidilkom daw l-statements, ismawhom sewwa. Wherever you have the strongest resistance reveals where you are anointed to demolish. Fejn inti għandek l-iktar resistenza qawwija, qed turik fejn inti ġejt midluk biex iġġarraf. Dak li ġi kontra tiegħek jurik fejn hemm l-assignment mis-sema għal Alla fuq ħajtek. It was Goliath who came after Israel. And Goliath's head was cut. Le, mux Goliath, mux David għamil ħabba Golija, Alla għajem il-Golija biex jolli l-David. Halleluja. Jekk aħna nsemmu l-Mose l-istess, Ġeremija, Pietru, Gideon, ir-Re David, Pawlu l-Apostlu, Daniel fi żmienu x'għamel? Kontroversjali fir-realm governattiv. Shadrach, Meshach and Abednego fil-Parlament, fl-Oval Office. Jekk inti qed tħossok li qed tistragilja, taf għaliex qed tistragilja? Għax dak l-għadu qed jipprova jirreżisti milli jitlef. Qed tħoss l-istragil fil-vidi tiegħek għax qed tinnota. Alla tgħidlek isma' kompli għax id-demonju qed jitlef. Qed jirreżistik. Kompli id-domina f'isem Ġesu Kristu. Dak li l-għadu jibgħat kontra tiegħek biex iwaqfek, Alla jdawru biex jippromotjak. Din hija l-kelma tal-Alla lik. Ix-xetan mhux qed jaħdem kontra tiegħek, imma jiena ħanuża dak li x-xetan ġab kontra tiegħek biex inti tola u tiddi fil-ħajja tiegħek għall-glorja tiegħek. Illum għamel deċiżjoni u għid lilek innifsek, minix ħaniddubi dal-kelma tal-Alla minuta oħra f'ħajti. Il-kelma tal-Alla taħdem. U dak kollu li għaddej minnu ġi biex jgħaddi. It came to pass and it will pass. Hallelujah! Ejjan umu blifqa. Għaw xaħat il-lejla li passet il-kelma kienet għalija, għaw xaħat il-lejla. Gloria l-mulej. Kulħat jitlob mija jessa stess. Ejdi talba wara minn qalbek. Ejlu missi għaddis. Jekk inti tara dal-programm, dal-messaġġ fuq YouTube, u televizjoni u tixtieq tkun Kristjan vera. U l-unika Kristjan vera m'hemmx tip ieħor huwa dejjem kontra l-kurrent. Għax il-kurrent huwa d-dinja, il-Kristjan ġej mis-sema, imwieled mill-ġdid, imwieled mismewwi. Mela jekk inti ta' Kristu jew tixtieq tkun ta' Kristu jgħid talba warajja, kulħadd jgħidi. Illum issa qadis. Grazzi tal-li inti ħabbejtni,
sejjaħt li, ħsiltni bid-dem qaddis ta' binek Ġesu Kristu. Nirringrazzjak mulej li qabel ma jiena mint fik, inti mint fija. Sejjaħt li, is-sejħa tiegħek fuq ħajti hija ħafna ikbar minn kull kontra attakk kontra tiegħi. Dak kull għadu ġab kontra tiegħi ġibis biex jien nola u biex jien niddi għal-glorja tal-mulej. Kull ħaġa ħażina li ġab l-għadu kontra tiegħi, Alla qaddis inti dawru għal-favur tiegħi. Mulej niddikjara minn fommi li Ġesu Kristu huwa il-mulej, huwa s-sid u s-salvatur ta' ħajti. Jien ta' Ġesu. Irid inkun bħal Ġesu. U bħalma qal Pawlu din hija talba tiegħi li nsir naf lil mulej ħafna iktar. Li jien ukoll naraf u nsir naf il-qawwa tal-qawmin tiegħu u jkolli sem xirka mad-dbatijiet tiegħu. Mulej qaddis, id-dbatijiet li jiena nġor fil-ġisem. Meta nitnikket, meta jiena inħoss dik it-toqol mulej fuq ħajti, niftakar li jien Ġesu għabbejt fuqek is-salib. U permess tas-salib, dak li d-demonju ħaseb li ħajirbaħ fuqek, indawwartu biex inti trionfa fuq l-għadu għall-eternità. Dan huwa d-destin tiegħi. Dan huwa l-porzjon tiegħi. Mulej qaddis bil-qawwa tiegħek, imlini bil-kuraġġ, with boldness, fejn jien kont ġifa, fejn jien kont kawer daħfilli, u użani għal-glorja tiegħek. Mulej qaddis illum, grazzi tad-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu, nroxxi d-dem ta' Ġesu Kristu fuq ħajti, fuq familti, fuq uliedi, fuq il-familja kollha ta' River of Love. Nroxxi d-dem ta' Ġesu Kristu fuq is-sejħa tiegħi u l-ministeru tiegħi u x-xogħol tiegħi. U fuq ismi u l-fama tiegħi. Nroxxi d-dem ta' Ġesu Kristu. U l-koll flimkien naqblu llum l-ebda ma msawra kontra tagħna ma tirnexxi. U kull il-sin li kontra tagħna giddieb jiġi muri fix-xejn u ġudikat quddiem Alla l-għoli. Abba missier. Ħasseħ u ssir ir-rieda tiegħek fuq din l-art. Mulej jitfal qawwa tiegħek fuq pajjiżna Malta u Għawdex. U qajjem il-ġgant, il-knisja tiegħek. Qajjem il-poplu tiegħek mulej. Ħollhomhom. Insejħu Malta. Malta u Għawdex. Dur lejn il-mulej. Malta u Għawdex. Ftakar fid-destin tiegħek. Malta u Għawdex. Ftakar fil-wirt tiegħek. Ftakar fl-istorja tiegħek Malta u Għawdex. Li inti ġejt mażula minn Alla. U l-pjant Alla, u l-welad Alla, titisseħ fil-ħajja tiegħek Malta u Għawdex. Illum niddikjaraw fl-imkien, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int biss mulej, kif fis-sema hekk fuq dan il-pajjiż, għall-glorja tiegħek missier. Halleluja, amen. Halleluja, halleluja. Gloria al mulej. Grazzi YouTube.